Il-kumpanija tal-iGaming Softubet komplet tikber f'pajjiżna hekk kif irrelokat għal uffiċini ġodda u akbar f'Dickwad Central Business fl-Imrieħel. Waqt l-inawgurazzjoni ta' dawn l-uffiċini, il-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u l-Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri qal kif is-suċċess li kisbet Softubet u wieħed għal pajjiżna wkoll hekk kif jikkonferma li hu spazju ta' eċċellenza għas-settur tal-iGaming. Il-Ministru sostna dwar il-kambjament li sar hekk kif ftit snin ilu Softubet kellhom uffiċċju żgħir f'Taslima fejn kienu jimpjegaw 5 persuni. Iżda issa fl-uffiċini l-ġodda li għadhom kemm ġew inawgurati hemm mal 130 ħaddiem. Dan filwaqt li l-pjanu li l-kumpanija tkompli tespandi. Il-Ministru kompla jgħid kif dan is-settur qed ikompli jiżviluppa f'numru ta' niċeċ ekonomiċi ġodda fosthom dawk tal-video game development u l-esports fost ħafna oħrajn. Il-kap eżekuttiv ta' Gaming Malta, Ivan Filletti, sostna kif l-entità qed tibqa' tikkontribwixxi bis-sħiħ mal-industrija kollha tal-gaming f'pajjiżna biex kontinwament jibqgħu jinħolqu opportunitajiet ġodda fil-pajjiż. Għal ftuħ ta' dawn l-uffiċini ġodda fl-Imrieħel attendew l-ogħla diriġenti ta' Softubet fosthom il-fundatur u kap eżekuttiv Uri Poljavic.